bis ftit sigħat qabel jintem ir-renju tal-Karnival ta' Malta l-din is-sena. X'aktar x'il-Karnival ta' din is-sena se jkun l-aħħar karnival li sar fil-Belt Valletta, għax l-indikazzjonijiet juru li mis-sena dieħla l-affarijiet sar jinbidlu. Il-proposta tal-Gvern hija li jinstab post alternattiv u s-semma ta' għali. Iżda l-ħafna dilettanti u parteċipanti tal-Karnival dan mhuwiex aċċettabbli. Eħdaħli mux Aħna li zjet li stu morru minn għaw, forsi nastu sal-Marsa. Manx, ma... U jekk irid, hemm fejn irranġa. Jekk irid irranġa, irranġa. Fid-dinja kollha se tirranġa. Ovvjament mhux aċċettabbli minn ħadara x'ma nistgħux. Ovvjament inħabba xkun li hemm. Illum ninsabu mkisrin għaliex tal-lejl biex ġarejna l-karrijiet kienet ċaġa kbira biex tal-lejlhom mill-imħażel li għandna ferxi mal Għalluqa għal-Marsa, u għek il-gifiri batajna għafna għafna xita, u għafja għetti u għandarim ħagġen dis-fatija kolla ma' kirin. Assolutament li, il-karnival għal-bissir il-belt, u jibba kbira. Karnival juħroċ mu il-belt jimu. Minna il-belt ma jistaxi xir il-karnival. Dilettanti oħra jgħidu li għalihom ma tagħmilx differenza jekk il-karnival ma jibqax isir fil-Belt Valletta. Jiena mhux. Għal-karnival anke l-aħna x'għamilni. Ġimma tagħmilx differenza l-post? Jiena ma tagħmilx. Il-ħadd ieħor jista' jkun li tagħmilhom minħabba li jkun iktar viġin u malik ma tagħmilx. Mela jiena naqbel illi biex minni ġejjin. Il-karnival anke tkun ikkemm il-karnival. Is-sibt fil-għodu sar il-karnival ta' tfal fil-Belt li kien ikkaratterizzat minn mixja simbolika li jagħmlu l-parteċipanti tal-karnival u li matura esprimew l-adab tagħhom għal-mod kif qed jiġu trattati mill-Gvern. Ċertezza kbira fost il-parteċipanti kollha, itqajna llum qed jinnimxu mod pasifiku. Waqt ġew is-sena ta' dan stess jiġifieri, ilha għaliex għandna bla risposta l-Gvern għandu ma tagħna risposta xkajsin. Ovvjament jista' jkun l-aħħar karnival ilha għaliex is-sena d-dieħla m'għandix fejn erba' u m'għandix fejn aħjar. Din hija kwestjoni favur il-kultura Maltija. Aħna minn ħadana qed naħdu hemm nistgħu waħda mal-Gvern biex insibu soluzzjoni. Veru l-karnival huwa perjodu ħadda. Però situazzjoni mhijiex ħadda. Allura jiena l-appell tiegħi ngħid il-Gvern huwa toħdu mhix biċċejt, teħdux il-kultura biċċejt, illa għaliex aħna l-isforzana l-output tiegħek hemmhekk kull ma rridu għajnuna minn ħadakom. Isperi li jagħmlu xi ħaġa biex jikkonsu kull-parteċipanti għas-sena d-dieħla. Għax din hija xi ħaġa ta' kultura, naħseb jiena huwa nkollu tema l-pajjiż. U ħażinek ma jsirx il-karnival. Sa dan it-tant l-attivitajiet tal-Karnival ta' din is-sena ġibdu għad kbir ta' persuni l-aktar tfal u żgħażagħ li telgħu il-Belt libsin kostumi kkuluriti. L-attivitajiet tal-Karnival jintemmu għada bid-defile tal-karrijiet li ssir fi Triq Sant'Anna fil-Floriana. Bit-tama l-sena d-dieħla, il-Karnival isir mingħajr problemi.